Toqgħod propjament ma skoprejthomx waħdi. Kont qiegħed ma' waħda u hawnhekk nispera m'hawnx ċensura kif għandna kif kien hemm Malta. Hawnhekk Peter qegħdin kemmuna u l-liġijiet taċ-ċensura qed nara l-ħabib tiegħi il-ħamim u hawn. Sewa. Dija, by the way, hija Main Street wara l-lukanda ta' kemmuna. U da jispjuna wkoll, ġifier ma jmurx issa l-kelma tiġri minn hawn. Dana kont qiegħed ma' waħda insomma u bħas-soltu aħna simtku minn wara nimxu. Wara żieqes aħna drajnija dil-biċċa xogħol. U speċi mort fuq qoddim u sibt dal-apparat u għeħilt. U din forsi tirrispondi wkoll għall-mistoqsija li għamlet sinjura qabel ma nafx meta. Dik kienet l-ewwel darba fl-esperjenza tiegħek li tqajt ma' dawn l-ostakli. Jiena tqajt magħhom xi 4 darbiet f'ħajti sur sindku. Ma ġietx. Hello, qed tiċempru ħafna. Hello? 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 Qed tisma'na, sinjura? Baxxi ftit ir-radio u l-television u fil-kamra. Hello? Hello? Iva, ħjare. Iva, jgħidna, sinjura. Jiena Mrs. Maureen Tedesco. Toħdejna dik. Nafek, sinjura. All right? Jiena naħseb li dawn l-affarijiet li qed tagħmlu fuq it-television huma of a very bad influence għaż-żgħażagħ ta' kemmuna. U jiena naħseb li mhux suppost turu dawn is-xorta ta' affarijiet u mhux se nidħol f'diskussjonijiet. Daqshekk se ngħid. Sinjura, mhux għal xi ħaġa, da ma qed nurik xejn, jekk trid nurik kollox. Le, m'hemmx għalfejn. Skużani, Dan insomma qegħdin nagħmlu film dal-aħħar għandna film skottanti ieħor, kumbrazzjoni Peter u u se jkun l-attur prinċipali fejn dan il-film. Daqs balla ta' kanuni għajdu. Tiżen waħda mill-biżliet li kellna mit-tfajliet hemmhekk. Il-kirurġija plastika irranġat sitwazzjoni. Speċini, Mr. Chairman, jiena dal-punt inħoss li qed tinġurja il-komunità femminili kemmunjana li hija tliet kwarti mill-pajjiż. Li jiena u jidhirli li sija int. U sija sur Peter Sidney Pollock. Mhumiex qed jimxu bid-dekor. Dottoressa, għandhom ikollhom lejn sempliċement biex nagħmlu riklam. Huma l-backbone tal-country. Nifhem li huma l-backbone imma sempliċement biex nagħmlu riklam lill-kirurġija plastika famuża li għandna kemmuna. Nixtieq ngħid ħaġa żgħira dwar l-iskola tas-snajja. Kif qegħdin taraw hawnhekk, l-iskola tas-snajja tipprovdi ħafna affarijiet ta' interess. Kif qegħdin taraw hawn bandisti ħelwin ferħanin idoqqu l-banda. L-iskola tas-snajja qed jitalmu jipproduċu l-karta. Tgħidilha x'għandu x'jaqsam dan ritratt. Iva, qegħdin jipproduċu l-karta mass production. Talmu kif jużaw il-pulp mills, xtrajna waħda għadha ġejja mill-Kanada. Infatti ħanużaw dan appunto l-aircraft carrier li xtrajna xi iktar vapuri għalissa. Bil-helikopter li trasportaw biċċa. Se nagħmlu il-karta, se jkollna karta famuża. Peter Sidney Pollock jista' jgħidilna minn fejn sraqna l-idea. Propjament, Sura Penet, jiena kont ngħid fuq ħaġa oħra, għax ħadd qabel saqsa għaliex m'hemmx iżjed tfal. Sewa. Aħna żgħażagħ tagħna kif qed jaraw hawn kienu għadhom jiklu għadhom fl-aħjar tagħhom nagħmluhom jibblowjaw. Dak li bl-Ingliż jgħidulu blow job. Sewa. Kon ħafna jobs għal infatti darba. Ġifieri, skużani, Sur Sidney Pollock. Ġifieri meta jkun hemm xi blockage imkien. Iva, tajjeb nagħmlu mod. Iva, naħseb qed nitmek dottoressa. L-imdina infatti wkoll jużaw din it-teknika to blow glass. Qed tifhem jagħmluha bħalhom ukoll. Dina effettivament għalhekk qegħdin nittrenjawhom tiswa ħafna affarijiet din il-ġob. Wieħed mill-proġetti li hemm fil-isptar tal-kirurġija plastika huwa xejn ħlief biex inkabru x-xoffa, ħalli nkunu nistgħu nwettqu dan il-programm fil-futur permezz taż-żgħażagħ tagħna. Immur fuq suġġetti ieħor kellna problema. Dana li qegħdin taraw jidher isu melħ, mhuwa melħ xejn. Badnija fil-fatt issa u ridnija mill-ewwel fit-tfulita il-problema tal-kokaina. Din hija kokaina pura. Qed taraw hawnhekk isibuha fir-restaurants taħsbuha melħ. Dan kien proċess sempliċi ħafna, ittek il jajnieh bl-iktar mod serju bil-aqal
neħħejna lina u ħallejna l-koka. Il-koka, għajsi. Min issa l-qoddim. Ġara mill-lina għajd li biss jekk jogħġbu. Jina qed taħdem l-isptar All right. ta' San Niklaw u tistab fistat. U l-koka għada kif lokanda ma niddejbu xnajdu għawek għada kif għamlet sex change, kif għedin taraw għawek u saret ino. Inserta incidentalment dalla tawek huwa seħiba kien trumbettist u issa fejjat Ejba, ta' kont għamiltlu lip change. Dan għamillu lip change L-istess U għamiltlu proċess. upper augmentation. sewa. U l-ewa indentation. Skont l-istatistika Tibdil ta' xoffa. tibdil ta' xoffa. Skont l-istatistika li għandna hawnhekk kif qegħdin Kif taraw. tekniku dan Kemmuna, in-nies ta' Kemmuna, daw il-naqra 35 li għandna, huma ferm minn baqsin, minn fuq isfel. Jien għamilt il-kopti u saqajja, Sidni, inti x'għamilt? Jina sissa ma' minn però. Wieħed mill-uniċi ftit li m'għamlu xejn. Li għamil Sewa, li ħsibt għal-karozzi li sewa, tnejli ħanġibu sewa. Waħda ħansemmuha għaxi, Għaxi, naħseb tifilmijiet. sewa. U l-ħar vażu, Ah, tifilmijiet. Infatti il-garaġ li għad jismu Vaswaxi. Hemm skop għalija. Hemm skop tajjeb għalija. Għajdinna għax din interessanti. l-skop. Għajdinna. Sur polok. Speċi wieħed jaħxi u liħor vażu, liħor jaħxi u liħor vażu. Ma tantx tista' tispjegax. Jekk ma jkunux jafu l-Maltin jaħsbu li qed titkellem ħażin. Termi bioloġiċi, għax jina f'termi bioloġiċi. Aħjarek, aħjarek. Meta jgħaddu dejjem Friction jgħidu. Speċi, għaxi vażu. U speċi għalmenu jkollna ftit attività serja hemmhekk. Iva, iva. Fatta għamlu film, għedin namlu film fuqa Dr. Shivasu. Għet jgħidu li sar il-ħin ta' ftit pubbliċità oħra. U xek. Iva. Ekku. Freddy. Inselmilkom. Erġajna tqajna għattini round. U maħna issa dottoressa da kif telqet għax kella intervent kirurġiku, urġenti u infatter ħitila bil-helikopter għal-Kemmuna. Maħna l-lejla għanna mannix il-Freddy Paraskandolo, il-first mate u bħala part-time barman u sajjid fil-lukanda, imma il-mara tijaw Mrs. Paraskandolo. Good evening. Jiena il-mara ta' Freddy Paraskandolo. Jina nixtieq nitkellem fuq il-problema li għandi, għak jizba toqsi fadwiti. Fuq din il-problema kbira li għandi. Għaxina taf inti, il-raġel tija huwa first mate fuq dan il-vapur. U għanna problema kbira, għaxina għatma naraħ. Għawnek għara għandi it-trat meta konna kontenti ħafna. Aħna, dejjem flimkien, dejjem jafasni lawlem. U sa' li ħasra dejjem wahdi. U għandi ħafna problema kbira jien. U tantu vera meta ma jkunx miegħi Freddy anki da. Nżommu mi. Hija tassew taqsin il-qalb din l-istorja, infatti kemm jista' jkun Mrs. Paraskandolo nħalluha magħna fuq il-kumitat. Iżda jien ma spiċċajt kelma, tirrufinix. Issa jiena dana ir-raġel tiegħi dejjem hawn. U għandhom jiena li qed jiġri għandu ħafna side effects. Għaxena kif smajtu qabel, għandhom kimika li dan il-vapur biex jitħolġa dan it-toqob iridu daw ċertu kimika. Pero dan il-kimika mhux ċekken biss dan il-vapur biss, imma qed iċekken anki ċerti affarijiet proprjetà finti tal-organi tal-raġel tiegħi. U konsekwentement, ma nistawx nilfomma, ċerta fil ma jġiru ġoħrajn. Ġifirina, qed nitlob compensation. Ara, Iva, appuntu ġejti preparat il-compensation. Tħabbix rasek ek l-organi ma jaħdmux għanna appuntu il-kitarri elettriċi għadna kif reklovajnijom l-ewel, dawn jaħdmu u automatiċi u jaħdmu jdoqqu għahedhom u jżommu l-kumpanija kollha neċessarja. Thank you. Għanna ma wkoll il-lejla il-ġurnalista Philips Gendo, għawnek, kifet taraw, raġel gustusa tużajr, attraenti, jappella l-ħafna mit-fajlit li għanna Kemmuna u effettivament Malti, pero jgħatta ħafna mill-ħin tijaw fuq il-gżira tagħna. Freddy, għajdina xi ħaġa dwar il-ktib l-aħħar ktib li ktibt fuq Kemmuna, appuntu. L-aħħar ktib li għamilt jiena
huwa dwar l-alkoholiċi, dwar l-inċidenti li jinqalaw minħabba l-alkohol. Jismu Alcohol and Accidents. Kemmuna spiss naraw illi qed ikollna numru sostanzjarju ammont kbir ta' inċidenti bħal daw. Inutli noqgħod ngħidilkom eżatt kollox l-informazzjoni li għandha. Biss illum qed nipprovaw nagħmlu minn kollox biex nipprovaw nevitaw kemm jista' jkun inċidenti. U qed nipprovaw nagħmlu koordinament sħiħ mal-korp tal-Pulizija ta' Kemmuna li hemm kontingent qawwi, hemm xi surġenti u maġġur bisikli issa. Naħsbu illi fil-futur ikonna koordinazzjoni qawwija, konna kooperazzjoni tajba, naħseb li se ninforzaw il-liġi, mhux aħna pulizija ħaj jinforzaw il-liġijiet biex dawn l-inċidenti jista' jkun nifitawhom kemm hu possibbli, ma nafux kemm hu possibbli, però il-biċċa illi il-karozzi qed jiżdiedu. Ġo Kemmuna, ġifieri inċidenti se jkollna iżjed dejjem, ovvjament. Aħna qed nagħmlu minn kollox biex dil-biċċa gżira żgħira li hawn Kemmuna, nipprovaw jekk jaqbel dejjem il-kumitat illi t-traffiku ngħadduh dejjem minn ċertu toroq li huma of major importance. Kif qed taraw hawnhekk, toroq li huma użaj, bħal triq il-Girgenti Kemmuna li hija ġol Belt Kapitali, nevitaw dak l-ammont ta' traffiku biex ma jkunx hemm aktar konsegwenzi koroħ. Apparti li ndarġi mhux ix-xogħol tagħna daw xogħol tal-pulizija aħna ġurnalisti biex nikkummentaw aħna u nagħmlu riċerki bħalma bil-ftan il-ktieb tal-ktejjeb sabiħ. Nixtieq infakru f'dik il-ġraja ħelwa li nqalat ftit ilu, kemm xi ftit snin ilu, meta ġejna misruqin mill-fidet, dana kontat li bih, appuntu, kien hawn xi persuna li servetina xi fidet mill-gżira. Kellna xi oġġetti misruqin. Dal-aħħar. U skoprejna fejn kienu moħbijin bil-kooperazzjoni tal-Grupp Work. Għallu, le mhux issa ġari titkellem. U insomma, dawna affarijiet illi qed jixru anke l-Gżira ta' Kemmuna, sfortunatament gżira żgħira sabiħa illi tikollna ħafna ser u violenza. Hekk taraw il-kobor Kemmu, iċ-ċokon ta' Kemmuna, aħna qed nagħmlu minn kollox, kif smajtu f'dak programm biex nipprovaw nħeġġu il-poplu Malti, poplu Awxi u l-ftit tal-fnies li jgħixu ġa Kemmuna biex jipprovaw minn kollox ħalli jkun wieħed mill-aqwa postijiet, kemm turistiku,